Il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien skomdu jgħid kemm jeħel bniedem li ġiel persuni oħra jiffirma dikjerazzjoni falsa. Dan brabta mal-aġir tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina. Fli inti avukat, tista' tgħidli kemm jeħel persuna li jkun ġiel persuni oħra jiffirmaw dikjerazzjoni falsa l-qorti? Naturalment jiena mhux jagħtaw biex nagħti pariri legali. Imma mill-professjoni tiegħek tista' tgħidni. Jiena nistanna nwieġbek billi ngħidlek illi mhux jagħtaw hekk biex nagħti pariri legali, naturalment x'jeħel ma jeħel xi ħadd ikun. Huwa aċċettabbli għalik il-każ ta' Tony Bezzina bħala viċi kap. Jekk x'jeħel ma jeħelx għandek il-kodiċi kriminali li forsi inti ġejja minn partit fejn għandek ħafna avukati jistgħu tuk il-pariru. Mhux biss Beppe Fenekadami iżda anki l-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li jilaba taċ-champion tal-good governance qed jibqa' jaġixxi b'double standards u ma jieħux azzjoni fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina. Dan qalu d-Deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Chris Cardona fejn innota li bl-aġir tiegħu Busuttil qed jikkontradixxi d-dokument dwar l-standards fil-politika li ħareġ bih il-Partit Nazzjonalista f'Diċembru li għadda. Żied jgħid li huwa ċar li Busuttil irid jiddefendi akkosta kollox lil Tony Bezzina. Il-Deputat mexxej Chris Cardona fakkar kif fl-2013 qabel elezzjoni ġenerali ħebba l-inkjesta dwar il-każ ta' Tony Bezzina biex jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali fuq il-5 distretti elettorali li minnu ġie elett. L-inkjesta kienet ikkonkludiet li l-ħaddiema tal-gvern wettqu x-xogħol fil-każin nazzjonalista wara l-ħin tax-xogħol tagħhom. Iżda l-qorti konfermat li l-ħaddiema kienu mġiela jagħmlu x-xogħlijiet fil-każin nazzjonalista fil-ħin tax-xogħol tagħhom u jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. F'Diċembru tal-2015 il-Partit Nazzjonalista ppubblika ktejjeb fuq good governance. Simon Busuttil qal li meta jkun hemm membru parlamentari li qed jieħu jew jabbuża mill-poter tiegħu għandu jkun rapportat minn membru parlamentari ieħor u jista' jkun hemm sanzjonijiet kriminali. F'dan il-każ diġà bidel femtu minn Diċembru sal-lum. It probabbly Simon Busuttil mhux ser jiddeċiedi. Min-naħa tiegħu l-Avukat Stefan Zrinzo Zoppardi nnota wkoll l-inkonsistenza ta' Simon Busuttil li s-sena li għaddiet meta ġiżvelat dan il-każ sejjaħ tfih ta' tajn u qal li jistenna l-eżitu tal-libel. Iżda issa Busuttil qed jinqeda bl-appell bil-għan li ma jieħux deċiżjoni fil-konfront ta' Tony Bezzina.